Għall-ewwel darba l-Parlament Ewropew, il-Kunsill tal-Unjoni Ewropea u l-Kummissjoni Ewropea se jiffirmaw dikjarazzjoni politika konġunta li tqiegħed il-kultura fil-qalba tal-viżjoni strateġika tal-Ewropa. Id-dikjarazzjoni Europe for Culture, Culture for Europe se tiġi ffirmata nhar il-ħamis fil-5:30 ta' wara nofsinhar mill-presidenti ta' 3 istituzzjonijiet fl-ogħla livell politiku u tistabbilixxi impenn komuni biex il-kultura tkun forza għad-demokrazija, ir-reżiljenza u l-koeżjoni soċjali u l-iżvilupp Ewropew. Il-ftehim jiffoka fuq żewġ pilastri li tiġi żgurata Ewropa li tappoġġja l-ħolqien u l-aċċess għall-kultura għal kulħadd filwaqt li jiġu mħarsa l-artisti u l-professjonisti kulturali. Din l-inizjattiva qed titmexxa wkoll mill-Kummissarju Ewropew għall-Ġustizzja Interġenerazzjonali, iż-żgħażagħ, il-kultura u l-isport Glenn Mikallef li jagħmel il-kultura waħda mill-prijoritajiet ewlenin tal-mandat tiegħu. F'messaġġ lil dan l-istazzjon Mikallef saħaq li l-kultura għandha rwol kruċjali biex issaħħaħ il-valuri demokratiċi filwaqt li tappoġġja lill-artisti u lis-settur kreattiv madwar l-Unjoni Ewropea. Illum niddiskrivih bħala mument speċjali għall-Ewropa. Qed ngħidu b'mod mill-aktar ċar li l-kultura hi importanti għall-futur tagħna. Li importana mill-għajxien u d-dħul tal-artisti, mit-tfal u żgħażagħ u l-aċċess u l-parteċipazzjoni tagħhom foqsma bħal mużika u bħat-teatru. Li importana mill-komunità u t-tradizzjonijiet lokali. U x-xogħol siewi ħafna li jagħmlu eluf ta' volontiera. Il-mira ewlenija tagħna tibqa' li din id-dikjarazzjoni issa twassal għal kundizzjonijiet aktar ġusti, għal ħaddiema u għal volontiera, għal aċċess akbar u aktar partiċipazzjoni foqsma kulturali. Is-settur kulturali għandu wkoll pis ekonomiku sinifikanti meta fl-2024 7.9 miljun persuna kienu jaħdmu fil-qasam kulturali fl-Unjoni Ewropea, filwaqt li l-intrapriżi kulturali fl-2023 iġġeneraw madwar 202 biljun euro f'valur miżjud. Bil-firma ta' din id-dikjarazzjoni, l-istituzzjonijiet Ewropej qed jagħtu messaġġ ċar li l-kultura mhijiex biss wirt komuni iżda pilastru fundamentali għall-futur tal-Ewropa.